illi aħna trabbejna illi kull ħatkun b'saħħtek, kull ħalli kollok l-enerġija, kull ħalli tikber. Mhux hekk ara, kollha tajbin. Kull ħalli tikber, kull ħalli kollok l-enerġija, kull, mhux kull iż-żejjed. Dik id-differenza aħna qegħdin. U hawnhekk fej jiena speċjalment Mark nenfasizzaw fuq il-fasting għax qegħdin f'kultura Karl li trid bellalna illi inti minx ħin tqum sa ma torqod il-ħin kollu ħalqek għaddej. Ma il-moħħ jaħseb hekk, Matteus, Għax trabbejna hekk imma. Għax trabbejna hekk, jien taf li nħobb nitkellem ħafna fuq l-esperjenzi tiegħi. Eżatt. Fil-waqt li ħanistiden lilek jekk tiċċempel fuq 27 500 500 27 600 600 ejjew niddiskutu dan is-suġġett flimkien għaliex huwa suġġett interessanti ħafna ninsabu fl-eqel tas-sajf, ħafna huma dawk illi iħossuhom aktar mitluqin, qed ikollna ħafna okkażjonijiet għal dak li jkun imur jiekol iżjed, jixrob forsi l-alkoħol, xi ftit iżejjed, nuqqas ta' attività, m'għandniex ħeġġa, ħabba sħana, skuża fuq skuża, vera sħana, eċċetera, eċċetera. Però il-moħħ dejjem jaħseb kultant ċertu nies anka jien jara s-seba' dni ma kilx fil-għaxija. U għalhekk huwa suġġett interessanti, għax di mhux ħaġa li tfaqqa switch, tgħid minn issa l-qudiem dal-iswitch ħanżommu l-isfel flok il-fuq. Dawn huma drawiet. U ħanibqgħu nirrepetuha kemm hemm bżonn, Karl, illi il-bidla ħassir billi dak li jkun jibdel il-habits u l-behaviors, id-drawiet u kif iġib ruħu. Mela jekk jiena s-soltu mdorri ngħid ara is-seba' għadni ma kil xejn, issa rrid nibda ngħid. Ara is-seba' għadni ma kil xejn, imma għandi ġuħ. Għax jekk le ma nikolx. Jew inkella ngħid isma' is-seba' għadni ma kil xejn, imma għax għandi l-ġuħ jew għax forsi għandi l-aċċ. Ħammur nara jiena jekk nieħu tazza jew tnejn ilma dak jgħaddix. Għax isibu Karl illi l-ġuħ jiġi bħal mewġ. Daqqa ġiet, daqqa le, jiġi u jitlaq. Fil-verità il-bniedem kif nafu kapaċi jagħmel il-ġranet ma jikol xejn, ma jistax jagħmel il-ġranet bil-aċċ. Pero jista' jagħmel il-ġranet ma jikol xejn. Qed ngħid li għandna nagħmlu l-ġranet ma niklu xejn mhux il-punt, imma qed nispjega illi ħadd ma ħajmut bil-ġuħ għax fis-seba' qed iħoss naqgħad gergri fl-istonku u qed iħoss il-ħsieb illi bil-forsi irid jiekol. Għax normalment, u mhux normalment, għax teknikament huwa kemm nieklu fil-ġurnata li jott, jekk kiltux fis-seba' ta' filgħaxija, jekk hux ħaniklu fit-8 meta tasal lura l-mara jew ir-raġel mix-xogħol, jekk kiltux fit-3 wara nofsinhar, huwa il-kwantità, it-total, il-kont ta' xkilt matul il-jum illi l-aktar li ħajaffetwa. U min jara illi mhux soltu jikol dal-ħin, jew inkella kil biżżejjed, ħanerġa' ngħid għax ma nieqaf qatt nirrepetiha Karl. Ħatajt għandi ġuħ jew dan nervi, jew għax m'għandix nagħmel, jew għax għandi dwejja. Għax jekk le, jekk inti huwa xi wieħed minn daw it-tlieta li semmejt, billi ħadd kompli tiekol, ħadd tħoss dik iċ-ċertu boost dik in-nofs sekonda wara tħossu guilty tgħid tara naqra jien għax għaddi l-ħsieb jew għax għamilt xi ħaġa illi forsi m'iniex daqshekk kuntent biha, mort niekol solvejt. Xejn, anzi gravajt, għax hekk għandi problema diġà ta' obeżità, komplejt inżid mal-problema. Number 1. Number 2, ħammur nixrob ta' silma. Nista' iva nitfagħala xi naqra pereżempju ħjar, nitfagħala xi naqra ġinġer, lumi, larinċ. Ideali jekk jiena ħansum, speċjalment jekk qed insum, nħallihom jowmu daw, mhux nasrilhom il-ġus. Avolja l-ġus tal-frott huwa dejjem aħjar mill-ġus tal-pakkett. Ta' ħafna mill-pakketti ħanejduha kif inhi għax għandek dak li huma naturali, ma dak li huma naturali jiskadu malajr. Mhux ħaġa li tħallija fl-iskaffa sena u Alla jbierek. Insomma, dak suġġett ieħor. Jiġifieri, normalment bl-ilma, bil-likwidu, anka jekk jiena pereżempju qed tisma' għandi aptit xi frotta, il-frotta s-sajf imbierek fl-ilma. Menu ħajimlini aktar minn frotta tax-xitwa pereżempju. Ġifieri teknikament hemm min jgħid li għalfejn id-dulliħ jimlini aktar mill-lanġas, għax id-dulliħ mimli ilma, ħajimlik. Ara l-ilma kemm għandu saħħa. Anke hemm differenza bejn l-ilma still u l-ilma sparkling. Il-gas tal-sparkling ħajimlik iktar. Mela inti, jekk taf li diġà kilt biżżejjed jew li ħadd ikol dal-waqt, mhux iżżid ma dak li kell tagħtix il-messaġġ lil ġismek illi fix hemm naqgħad gergir ħanikol għax dak li jikkawża problemi. Imma ħafna nies jgħidulek imma dan mhu stress tittoqgħod tara s-sertiji wkoll tittoqgħod tiċċaqlaq bil-fors. Għadna kemm ħriġna mill-pandemija jew kważi ħriġna jew qegħdin fiha ma nafx se jqajdilha li trid.
Mux dwejja, dak toqgħod tassal kollox. Jiena nara, grazzi li sebbejta, jiena narani għax jiena kont wieħed minn dawk illi kont mgħallem illi tittikol kull 3 sigħat, anka minħabba jiena ġej minn background sportiv, illi aħna biex inżidu ċertu muscles huwa fatt magħruf illi l-aħjar illi tikol il-proteini spiss inti fil-ġurnata. Ngħidu aħna pereżempju f'4 jew 5 drabi għal mod tal-kelma titkun ħadd porzjon sew li fih il-proteini. Però li ma kienux jgħiduna dak iż-żmien illi forsi llum hemm iktar knowledge fuqu. Illi inti ma jfissirx illi trid toqgħod tikol minn sbieħ il-ġurnata sa filgħaxija. Dawk tista' taqsam u tajt isma' jiena pereżempju ħanikol bejn nofsinhar u 8 il-proteini illi għandi bżonn kif semmejna darba l-oħra. Mela pereżempju ħanikol 3 darbit 4 illi fihom kull darba li kilt rajt illi nofs il-porzjon, nofs il-platt tiegħi ġej minn proteini. Tajjeb, issa dak li kull ħajjidli imma jiena mhux biex inżid il-muscles, però bl-istess raġunament aħna rridu naraw illi nagħmlu exercises li jżidu t-toning tagħna, mela il-muscle tone tagħna avolja ma rridux niġu qisna bodybuilders. Ħadd ma jiġi bodybuilder bi żball, ħadd ma jiġi bodybuilder għax jagħmel naqra exercises. Imma niġu bodybuilders min jiekol apposta l-bodybuilding, jitrenja l-bodybuilding u forsi anke jagħmel affarijiet oħrajn għall-bodybuilding, tajjeb? Imma aħna l-poplu ġenerali nagħmlu dan it-tip ta' training. Apparti li ħajtejbilna iċ-ċansijiet tagħna li nibqgħu b'saħħitna anke l quddiem mela jsibu livelli aħjar ta' zokkor, pressjoni, inqas ċans ta' mar tal-qalb, inqas issues li huma respiratorji, la semmejna anke dak il-misħut, sa xejn mbierek, dak il-misħut, eċetera. Jiġifieri dawn huwa investiment illi inti jekk tapprezza li tajt jiena kull ma ħanaħseb huwa dik in-nofsija x'ħandaħħal fiha. F'dik in-nofsija ħandaħħal eżerċizzji illi idealment iħadmu l-ġismu kollu. Issa, kont se nasal ukoll biex ngħidlek illi l-istress għalija fejn jidħol l-ikel taf meta kien kar. Meta kont trid illi nara li minn sbieħ il-ġurnata qiegħed niekol kull ftit sigħat. Kemm jien aħjar issa illi ngħid l-ewwel ikla tiegħi f'nofsinhar jew fis-sija. Mela jiena għandi ikla waħda preparata pereżempju għal fuq ix-xogħol. Jew għandi ikla u snack jekk inkun ħandu mix-xogħol. Meta nasal id-dar imbagħad fis-6 jew fis-7 ta' filgħaxija pereżempju niekol ikla oħra tkun normalment ma tfajla fejn hemmhekk qed nieħu il-porzjon liħor il-kbir. Mela ħadd ikla mdaqsa f'nofsinhar jew fis-sija. Ikla imdaqsa bħala diner filgħaxija, in between ħadd snack jew tnejn illi seta' kien pereżempju xi frotta u xi ftit lews għal mod tal-kelma, jew xi Greek yogurt sant l-aħjar b'naqra peanut butter wieħed mill-favoriti tiegħi. Mhux dejjem ikun l-istess, varjetà. Pero kemm għandi inqas stress, kemm għandi inqas ħin ta' preparazzjoni issa, għax qed nagħżel ikel illi ngħid insajjar darba jew tnej, jiena personali nħobb nordna mingħand nies anke li naf x'qed jagħmlu li fl-ikel, jasalli l-ikel daqqa d-dar daqqa l-uffiċċju u filgħaxija mbagħad inħobbu nagħmlu ikla minn tagħna insomma. Imma matul il-ġurnata għandi dak l-ikel illi naf x'qed nikol li huwa preparat. Tgħid li kulħadd jippreferi li jażillu li jasallu take away ngħidlek le. Ngħidlek anzi, jekk inti għandek iċ-ċans issajjar, naħseb hija esperjenza sabiħa li tqatta ftit ħin issajjar għax anke żommok okkupat. Ħafna nies Karl, u ħana naqlek bdi, illi jinfexxew fl-ikel jew iduru għall-ikel għax mhumiex okkupati, mhumiex busy. Jekk inti m'għandekx tagħmel, tgħid x'ħan naqqal, tgħid x'ħan jieħu, Jekk tkun id-dar iżjed tiekol. Rajnija fil-pan.